Villa Guardamangia, il-villa li kienet għada u tibqa' taffaxxina u tpaxxi lill-pubbliku. Minkejja dan ftit li xejn nafu dwarha u aktar minn hekk dwar l-attività fi ħdana. Fil-villa li r-Reġina Elisabetta kienet issejħilha id-dar tagħha f'Malta. Heritage Malta tħejjiet ġurnata miftuħa għall-pubbliku li konkorra biħġaru saħansitra kien imħeġġeġ jieħu miegħu tifkiriet li b'xi mod għandhom x'jaqsmu u dan il-wirt storiku f'pajjiżna. Fil-fatt Heritage Malta rnexxielha tiskopri l-istorja tal-mara li jibsa l-iswed li ġibdet lajn tar-Reġina Elisabetta li dak iż-żmien kienet għadha prinċipessa. Sirna nafu pereżempju li darba waħda ftit wara li ħarġet minn Villa Guardamangia, il-prinċipessa rat waħda mara Maltija li jibsa l-iswed. Waqfet issaqsija għalfejn li jibsa l-iswed u qaltilha li kien għadu kif metel ar-raġel ftit ilu. U allura kkonslata u tagħta s-sapport tagħha xi ħaġa li din il-mara kienet apprezzat ħafna. Kienu bosta li waqt l-Open Day ħadu magħhom memorji stampati fuq ir-ritratti u stedinnijiet biex jagħtu daqqatit lil Heritage Malta biex flimkien jaqdu storja waħda. Fost oħrajn il-pubbliku ppreżenta ritratti tar-Reġina Elisabetta f'avveniment f'Malta u ritratti mawlida. Dawn kollha huma importanti ħafna ħalli eventwalment nippreżentaw l-esperjenza umana tal-Prinċipessa Elisabetta ta' Malta, kif hija esperjenza tal-Malta fi żmien li qatet magħna. Gambin kellu appell għal kull min għandu xi tifkira ta' Villa Guardamangia biex l-istampa mhux kompluta li tirrakkonta l-istorja ta' familja reali Ingliża f'pajjiżna issir aktar ċara. Dawk il-membri tal-pubbliku kollha li għandhom xi ritratt, xi dokument, xi ittra, xi invit, xi ħaġa li jaħsbu li tista' titfaktar dawl fuq l-esperjenza ta' Malta li kellha il-Prinċipessa u l-Prinċep Filip u l-konnessjoni tal-koppja reali b'mod ġenerali ma' Malta huwa mitlub illi jippreżentahomna ħalli aħna nkunu nistgħu nkomplu naqdu din l-istorja. Is-sena d-dieħla mistennija jibdew xogħlijiet fuq Villa Guardamangia bilan li tiġi restawrata lura għall-glorja tagħha. Sa dan it-tant uffiċjali u ħaddiema ta' Heritage Malta għaddejjin b'xi xogħlijiet ta' konservazzjoni fuq id-dar ir-reali fejn fost oħrajn qegħdin jikxfu ħajt imżejjen u barti li ma bħala minn taħt iż-żeba' bajda.